24 ta' Ġunju, it-Twelid ta' San Ġwann il-Battista. Solennità. Is-soltu l-Knisja tagħmel il-festa tal-Qaddis fil-jum tal-mewt tiegħu. Illum qed tagħmel eċċezzjoni għax qed tiċċelebra l-festa ta' San Ġwann Battista fil-jum tat-twelid tiegħu għax hu jintela bi spiritu Qaddis sa minn ġu f'ommu hekk insibu f'Luqa kapitlu 1 vers 15. Missieru kien Zakkarija, qassis mit-tribu ta' Aronne u mill-ordni ta' Abija, u ommu kien jisimha Eliżabetta wkoll mit-tribu ta' Aronne. Ġara li Zakkarija kien fit-tempju meta derlu l-Arkanġlu Gabriel u qallu li martu li kienet imdaħla fi żmien kien se jkollha tarbija. Zakkarija ddubita u tbikkem u baqa' mbikkem sa twelid ta' ibnu. Ftit ta' żmien wara l-istess anġlu der lil Madonna u ħabbrilha li hi kellha ssir omm il-Messija u infurma wkoll li Eliżabetta kien se jkollha tarbija 6 xhur qabilha. Min jaf kemm ferħet il-Madonna b'din l-aħbar. Fil-fatt ħallit kollox u marret tħaffef biex tgħin u ddur bil-kuġina tagħha sakemm weldet u forsi wkoll sa wara ċ-ċirkonċiżjoni tat-tarbija. Malli Eliżabetta semet lil Marija s-selmilha, it-tifel qabeż fil-ġuf tagħha u ġie mnaddaf mid-dnub. Imbagħad, imnebħa mill-Ispirtu Santu, kienet l-ewwel waħda li selmet lil Marija bħala omm il-mulej. Bit-tweġiba il-Madonna infexxet tfaħħar lill-Alla bil-Magnificat. Luqa kapitlu 1 vers 46. Meta t-tarbija twieldet, inħall il-sin Zakkarija li tenna kliem ta' tifħir lill-Alla imsejjaħ il-Benediktus. Luqa kapitlu 1 vers 57. Sakemm kellu 30 sena, San Ġwann għex ħajtu fid-deżert. Imbagħad beda l-missjoni li għaliha kien mibgħut fid-dinja billi kien jinsisti man-nies biex jindmu għal maħfra tad-dnubiet. Jien leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu triq il-mulej hekk kien jgħid, insibuha fi Ġwanni kapitlu 1 vers 23. Ġwanni kien ikun ħdejn ix-xmara Ġordan jgħammet u meta darba waħda ra l-Ġesu risaq lejh u rieħ lin-nies u qal araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ġwanni kapitlu 1 vers 29. Ġesu faħru fuq li faħru, darba minnhom qal għalih fostu li tin-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwann il-Battista. Luqa 7 vers 28. Ġesu beda l-missjoni tiegħu billi ġie tagħmmet minn Ġwanni li meta għaraf lil Ġesu qal li lanqas il-qorq tiegħu ma kien jistħoqlu jħoll bilkemm ried jagħmdu. Aktar tard Ġwanni bl-umiltà tiegħu qal jeħtieġ li jikber hu u niċkien jien. Xi kummentari jinnutaw li wara l-24 ta' Ġunju id-dawl tax-xemx ta' matul il-ġurnata ikun qed jonqos, waqt li wara il-25 ta' Diċembru twelid tal-Messija ikun qed jiżdied. San Ġwann temm ħajtu brasu maqtuwa mis-Sultan Erodi għax kien ċanfru fuq ir-relazzjoni adultera li kien qed ikollu ma' Erodja, il-mara ta' ħuh. Sant Wistin ifisser kemm hu xieraq li f'din il-festa il-ġran jibdew jiqsaru, filwaqt li 6 xhur wara fit-twelid ta' Kristu jibdew jitwalu. Bħallum f'ħafna pajjiżi nsara kienu jsiru l-ħġejjeġ. F'Malta il-konkatedral fil-Belt Valletta u ddedikat lil dan il-Qaddis u fih issir il-festa ta' twelidu b'solennità kbira. F'Għawdex ir-rotunda tax-Xewkija hija dedikata lil San Ġwann il-Battista. Sal-1947 il-festa tal-lum kienet miżmuma bħala kmandata għal Malta. Dan li ġej huwa qari mid-diskorsi ta' Sant Wistin bit-titlu Leħen jgħajjad fid-deżert.
Il-Knisja tagħti ġieħ lit-twelid ta' Ġwanni u tiċċelebrah b'ċertu mod. Fost il-missirijiet tal-imoddi ma hemm ħadd li niċċelebraw it-twelid tiegħu bis-solennità. Niċċelebraw it-twelid ta' Ġwanni u niċċelebraw it-twelid ta' Kristu. Dan ma jistax jonqos. U jekk forsi m'għandniex ħila nfissru tajjeb din il-ġrajja, tantu kbir il-ġieħ li jistoqilha ikun aktar ta' ġid jekk naħsbu fuqha sewwa. Twelid Ġwanni minn xwejħa li ma setax ikollha tfal u twelid Kristu minn xebba verġni. Il-missier ma emminx li kien se jitwilidlu Ġwanni u l-sinu żamlu. L-om emnet u kien se jitwildilha Kristu u nislitu bil-fidi. Jien diġà għedtilkom x'se naraw flimkien, diġà għedtilkom fuq issa nitħattu, imma għedtilkom dan minn qabel u jekk aħna laqanna ħila u lanqas żmien biżżejjed biex niflu misteru hekk kbir fil-qaqat kollha tiegħu, ikun aħjar jekk jallimkom dak li kellimkom ġewwa fikom ukoll meta ma jkunx magħkom aħna, ma nkunux magħkom aħna, dak li fuq u taħsbu btiba kbira, dak li lqajtu f'qalbkom, dak li sirtu tempju tiegħu. Ġwanni qisu f'tarf bejn iż-żewġ testamenti, il-qadim u l-ġdid. Il-mulej stess xeta lih li hu qisu f'tarf, għax qal il-liġi u l-profeti sa Ġwanni. Taħ ġieħ bħala rappreżentant tal-ġejjieni, bħala dak li qiegħed jidher għall-imoddi, twilet mix-xjuħ bħala dak li jidher għal-ġejjieni, ix-xandar bħala profeta sa minn ġuf ommu. Kien għadu ma twelidx, ġiet Marija u qabeż bil-ferħ f'ġuf ommu. Intwera sa minn ġuf ommu, intwera sa minn qabel ma twieled. Ix-xandar bħala prekursur ta' dak li kien għadu anqas bisraħ bajnejh. Dawn huma misteri ta' Alla, aħna l-bnedmin dgħajfa wisq biex nifhmuhom. Imbagħad twieled tawh ismu u l-sin missieru nħall. Qis dawn il-ġrajiet u orbothom mat-tifsira tagħhom. Zakkarija jiskot u ma jistax jitkellem. Jitwiled Ġwanni, il-prekursur tal-mulej, u jiftaħlu fommu. Xi jfisser dan is-skiet ta' Zakkarija? Ifisser il-profezija kienet għadha ma seħħitx, kienet għadha qisha moħbija u magħluqa sa ma jixxandar Kristu. Ġi Kristu u l-għeluq tagħha infetaħ. Ma baqgħetx aktar moħbija meta wasal dak li kien ilu mħabbar. Il-ftuħ ta' fom Zakkarija fit-twelid Ġwanni nistgħu nqabbluh mat-tiċrid tal-velu tat-tempju fil-mewt ta' Kristu fuq is-salib. Kieku Ġwanni xandar lilu nnifsu, fom Zakkarija ma kienx jinfetaħ. Dan il-fom infetaħ għax il-leħen twieled infatti Ġwanni li ġa kien qiegħed ixandar il-mulej meta staqsewh int min int. Wieġeb jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ġwanni ma kienx ħlif leħen iżda l-mulej fil-bidu kien il-verb, il-kelma. Ġwanni kien il-leħen għal ftit ta' żmien, Kristu il-kelma li kienet ġa eterna fil-bidu. Issa din li ġejja hija meditazzjoni fuq San Ġwann il-Battista minn San Franċisk de Sales. Irrid nurikom xemx li tiddi daw l-aktar qawwi, ruħ li kienet ta' bil-ħaq ħilsa u maqtuha minn kollox, manqa biss mar-rieda ta' Alla. Ta' spiss kont naħseb fuq liema hu mill-qaddisin kollha l-aktar mortifikat. U wara riflessjoni twila wasal tal-konklużjoni li kien San Ġwann il-Battista u għamar fid-deżert meta kellu biss 5 snin u kien jaf li s-Salvatur kien ġaġi fid-dinja u kien qed jgħix fil-qrib bejn wieħed u ieħor vjaġġ ta' ġurnata jew tnejn. Kemm kienet imqanqla qalbu bl-imħabba tas-Salvatur tiegħu mill-mument li kien f'ġuf ommu u xtaq jifraħ bil-preżenza tiegħu. Madankollu jgħaddi 25 sena mingħajr ma jara lill-mulej, jgħallem u jistenna li l-mulej jiġi għandu.
din li ġejja mill-brevjar preċi ta' sbieħ il-jum. Mulej, int, bil-kelma u l-eżempju tal-Battista u rejtna triq tal-indiema. Radbinna qalbna u reġġana lura lejn il-kmandamenti tas-saltna tiegħek. U din talba mill-Liturġija tas-Sigħat. Atina u għall-artista kollox li nimxu fit-triq tas-salvazzjoni skont it-twissijiet ta' San Ġwann il-Battista li ħejja triq għal-mulej biex hekk naslu żgur għand dak li kien imħabbar minnu, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.